L-iskeda l-ġdida ta' Television Malta bidlet ftit l-estetika ta' dak li jidher fuq it-televiżjoni iżda mhux il-kontenut. L-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija li jista' qed jixxandru direttament fuq żewġ stazzjonijiet komplew bid-doża qawwija ta' aħbarijiet li jagħtu prominenza lid-deċiżjonijiet tal-Gvern iżda qajla jġibu l-fehma tal-Oppożizzjoni jew ta' dawk milquta mid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Fl-ewwel bulettin tal-iskeda l-ġdida l-PBS iddedika aktar minn nofs l-aħbarijiet, eżattament 52% tal-ħin, jirrapporta dak li organizzaw il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari, waqt li l-Oppożizzjoni ngħatat 70 sekonda biss minn bulettin ta' aktar minn 30 minuta. L-aħbarijiet ta' TVM ta' kuljum jinsew li huma aħbarijiet tal-poplu u jaslu biss li jkunu notice board tal-attivitajiet tal-Gvern. Per eżempju, għal TVM ma kien iċċaħbar li residenti tal-Gargur huma kontra applikazzjoni għal 4 blokok appartamenti. Din ma ġietx rapportata fuq TVM iżda x-xandir pubbliku sab bisħin jirrapporta li l-Gvern se jinvesti 300,000 euro biex iħaddar 11 il-lokalità. Analisti tax-xandir qalu li danu fejn TVM ta' kuljum jizbilanċja u ma jagħtix l-istampa kollha ta' dak li jiġri fil-pajjiż. Il-Kamra tal-Aħbarijiet tagħmel minn kollox biex tirrapporta l-affarijiet li jitfgħu lill-awtoritajiet f'del pożittiv iżda tħalli barra il-preokkupazzjonijiet tal-pubbliku.